Ir-rata ta' qtil f'Malta niżlet mill-2012 lil hawn. Skont statistika tal-Eurostat l-ogħla rata ta' qtil irrappurtata f'dawn l-aħħar snin kienet fl-2012. F'dik is-sena kienu ġew rapportati 10 omiċidi. Fis-snin ta' wara n-numru ta' omiċidi naqsu bl-2017 kienet sena ta' nota li saru 9 omiċidi, wieħed inqas minn dak li ġara 7 snin ilu. L-istatistika tal-Eurostat tajt li fl-2017 kien hemm fuq 5,000 omiċidju fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. L-ogħla rata ta' omiċidi għal kull 100,000 ruħ kienu rreġistrati fil-pajjiżi Baltiċi, jiġifieri il-Latvja, il-Litwanja u l-Estonja. Il-Eurostat jgħid ukoll li bejn l-2008 u l-2010 f'Malta kien hawn medja ta' 400 serqa mill-karozzi. Bejn l-2015 u l-2017 dawn naqsu b'mod drastiku fejn il-medja tas-serq mill-karozzi niżel għal kważi 270. Dan it-tnaqqis kien rifless ukoll madwar l-Unjoni Ewropea kif il-medja ta' serq fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea niżlet minn miljun każ bejn l-2008 u l-2010 għal kważi 700,000 fl-aħħar sentejn. L-ogħla rata ta' serq mill-karozzi għal kull 100,000 persuna kienu rreġistrati fil-Lussemburgu, il-Greċja, l-Italja u l-Iżvezja. Anke s-serq f'pajjiżna huwa fost l-inqas kif l-ogħla kienet fil-Belġju, Franza u Spanja, filwaqt li f'Malta ġew rapportati mal-4 darbit inqas ta' serq mill-pajjiżi imsemmija. Intant, fit-tweġiba waqt seduta parlamentari l-Ministru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia tenna li bejn l-2013 u Settembru li għadda tresqu mal-165 persuna l-qorti brabta ma' każijiet ta' pickpocketing. Dan l-istazzjon tkellem mal-kriminologu Xavier Formosa fejn spjega din l-informazzjoni dwar il-pickpocketing. Fit-2017 kien meta kellna pik ukoll għadu tila l-pik tal-pickpocketing. L-sena l-oħra fit-2018 naqas drastikament tantu hekk li l-crimes, reported crimes f'Malta. Fit-2018 niżel b'7% li huma massiċ. Il-massa minnhom kienet pickpocketing. Formosa faħħar il-ħidma intensiva tal-Pulizija u l-entitajiet li l-koll kontribuxxew għal dan in-nuqqas drastiku fis-serq mill-basktijiet u l-bwiet. Dal-każ kien suċċess fil-ħidma tal-Pulizija li bdew josservaw kif jaħdmu l-pickpockets. F'ħidma bejn id-distretti, bejn l-entitajiet u l-branches relatati, kellhom suċċess kbir għax vera ħadmu tandem kif għandu jkunu. Għandek proċess integrat u setaw jistudjaw il-fenomenu fl-inter tiegħu. U bekk minu l-aggressur kien iktar faċli jinqabad. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.